my soul so weary. When troubles come and my heart burden be, you raise me up so I can stand on mountains. Eżis, telespettaturi, taħabbejtek nilqawkom għal programm ieħor li llum ħajkun fuq livell ta' hot. Naħseb jaħraq xi ftit u nixtieqkom li intom f'din is-sija li għandna flimkien bil-għajnuna tal-Mulej il-kol kemm intom tiftħu qalbkom għal Ispirtu Santu, għal kelma qaddisa tal-Alla, biex aħna l-kol flimkien nisimgħu x'għandu l-Mulej għalina individwalment għall-Knisja tiegħu u għall-poplu Malti u għal dawk kollha b'mod speċjali, speċjalment għalihom, dawk li jitifittxu u għandhom il-imħabba għal-verità. Nixtieq qabel ma nkompli fuq is-suġġett li għandna llum, nixtieq insellem il-lawċin kollha u insellem ukoll il dawk kollha li jisegħuna minn ġewwa l-ħabs, minn ġewwa l-isptarijiet, minn ġewwa homes tal-anzjani. Insellmulkom u grazzi li intom issegħuna. U dal-aħħar irċevejt bosta SMS, telefonati u anka messaġġi permezz tal-Messenger u Facebook fuq dak li intqal madwar qisu ġimgħtejn ilu minn din il-ġurnata. Bħalma tafu, bħalma Malta kollha taf, madwar ġimgħtejn ilu fuq programm li jidher kull nhar ta' ġimgħa fuq Stazzjon Nazzjonali kien hemm mistieden saċerdot tal-reliġjon kattolika li kien qed jitkellem u ġi mistoqsi mill-preżentatur rigward ċertu affarijiet li aħna għidna nitkellmu fuqhom, però mhux aħna biss il-kelma tagħha inklusi l-Knisja Kattolika. Però ħaneqfa' ħan għamel number one daqsxejn divergenza. Number one eżi saħħwa f'Malta jeżistu Kristjani li mhumiex Roman Catholics. Kristjani li mhumiex parti mir-reliġjon ta' Ruma. Jeżistu Kristjani li huma Ortodossi u għaw mijiet, letteralment jekk mhux aluf. Ortodossi, għaw Kristjani Protestanti, għaw Kristjani Evangeliċi. Ħanej nsemmu dawk biss għal dawk huma forsi l-iktar denominazzjonijiet li għandhom preżenza qawwija f'dan il-pajjiż. Apparti ovvjament qed insemmi wkoll il-Kattoliċiżmu. Mela aħna meta ngħidu Kristjani ajja neħħu daw l-affarijiet kollha li semmej daw l-erba' denominazzjonijiet Kattoliċiżmu, Ortodossi, Protestanti, Evangeliċi, ajja neħħuhom min-nofs għalissa dawk il-kliem u ngħidu biss Kristjani. Mela once li aħna għedna li aħna Kristjani, by definition titfisser li inti ta' Kristu. Irrelevanti ma lima grupp, ma lima fera tidentifika l-iktar li lekin nifsek magħha, inti l-ewwel u qabel kollox inti suppost identifika ma' Ġesu Kristu u nidentifikaw ma' Ġesu Kristu billi nidentifikaw u nkunu nafu xtejt il-kelma ta' Kristu. Għax inti ma tista' xtejt li jiena ta' Ġesu Kristu imma mbagħad ma nemmen xejn minn dak li qal għax inkella tkun qed tgħid ħmerija u li l-Ġesu Kristu ma tafux u li l-Ġesu Kristu laqqasu ma jaflilek u inti ma tkunx għadek tiegħu. Mela meta aħna ngħidu Kristjani irrelevanti issa fuq liema irrelevanti tal-liema fera jew denominazzjoni, trid tgħid li inti ta' Ġesu Kristu u temmin il-kelma tiegħu. Ma tistax tikkontradixxi l-kelma tiegħu għax inti nkella tkun qed tkun eretiku. Qed tgħid l-ereżijiet. Ma tistax tgħid jiena ta' Ġesu jew qed nirrepreżenta lil Ġesu u nikkontradixxi lil Ġesu. Sawa, inkella nkun letteralment kontra Ġesu. U xi ħadd li huwa kontra Ġesu jista' jkun imlibbes kullar jew ingravata jew suttana jew mantal u għajdlu li trid jekk kontradixxi x'qal Ġesu Kristu jew x'qalu l-Apostli l-ewwel 12 l-Apostli li bagħat il-Ġesu Kristu li huma l-ewwel 12 li huma l-Bibja tgħidlek fl-Apokalissi dawk li huma l-Apostli tal-ħaruf li qegħdin il-kol kemm huma fuq it-tron u fuq it-tronijiet fuq it-12 tron li hemm fil-ġenna u hemm 12 oħra li ħafna jemnu li huma ovvjament it-tribujiet ta' Iżrael imma r-relevanti dik għalissa
U ma l-apostli li aħna għanna il-testament ġdid tagħhom, il-litri, il-kitbi tagħhom. Mela meta inti tgħid jiena nemmen fi Kristu, nemmen għal Ġesu, nemmen li dawk lil Ġesu b'mod speċifiku għax għala hu stess, mhux għax ħadd qalli xi 2000 sena wara. Għal Ġesu Kristu li jiena battil daw u ħajtkellmu klimi. U meta inti tarbel, għax ovvjament Ġesu ma tistax inti, Ġesu ma tgħidlek xi ħaġa, tista' tiċċekkjah il-Ġesu u tinduna li Ġesu Kristu ma x'għax biss jkun qalgħu imma Ġesu kapaċi jikkonferma dak li hu stess jgħid bil-profeti ta' qalbu ta' qablu skużawni u bil-messaġġieri li ħajbat warajh. Allura meta inti tara li l-apostli x'għed jgħidu fit-Testament il-Ġdid, meta inti għandek l-Atti tal-Apostli. Għandek il-ktib tal-Atti tal-Apostli, aqbad il-Knisja li inti tidentifika magħha l-iktar waħda minn dawn l-erba' Kattolika, Protestant, Ortodossa, Evangelika u qed nagħmluha naqra wiesa issa, ara kemm il-Knisja li inti tappartjeni minna jew tidentifika magħha kemm vera tixbaħ il-Knisja tal-Atti tal-Apostli. Qed jitkellmu bħall-Apostli il-mexxejja li jiena nħares lihom. Littri ta' Pawlu, littri pastorali, l-ewwel Timotiju, t-tieni Timotiju. Għandek littra ta' Titu, għandek littri ta' Filomena, littra ta' Efesin, littra Kolosin. Dawma ittri tal-Apostlu Pawlu li aħna bħala Maltin u għawċina għanna l-unur li ngħidu li dan ġi f'pajjiżna. U aħna llum il-nur il-ġurnata mmorru naraw il-postijiet reliġjużi li aħna nemmnu tisew Pawlu sewluha kienu fosthom. Allora meta aħna ngħidu li aħna Kristjani ma nistgħux nikkontradixxu għal Ġesu l-Apostli għax inkella ma tkunx favur Kristu, tkun antikristu, kontra Kristu. U llum il-ġurnata jeżistu ħafna antikristi. Infatti fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4, Ġwanni l-Apostlu jwissi li hemm ħafna antikristi kontra Kristu fostna u tiġa qegħdin jidhru. Ġwanni jgħid għadi, mela biex inti tkun taf x'hekk xi ħadd huwiex favur Kristu jew hux kontra Kristu, ma tistax inti tħares lej stampa, jew storja, jew film, titħares lej Kristu u l-kelma ta' Kristu. Sewwa, biex ikun biex tiddeċiedi u tarbel u tiddixxerni jekk xi ħaġa tgħid il-verità jew le. Issa, River of Love, il-komunità ta' Malta u ta' Għawdex u għandna komunitajiet l-Italja u komunitajiet fl-Afrika u xogħlijiet u missjonijiet oħra madwar id-dinja, sewwa aħna nagħmlu parti mill-Knisja Evangelika Pentekostali, karizmatika, apostolika, li nemmnu fl-apostli, nemmnu fit-talim apostoliku u sallum il-ġurnata naraw ix-xogħol apostoliku fostna bit-tqejjid tal-idej, nies jiġu meħlusa mix-xitan, hom jaraw, toroq jisimgħu. Dan huwa apostoliku, mhux għax inti għandek statwa tal-Apostlu Pietru fuq xi altar u hemm għax inti daqshekk ma tagħmlekx apostoliku. Sa u laqqas jekk inti tgħid għax jiena nemmen fl-apostli, imma timxi mat-tagħlim tal-apostli. Biss tkun apostoliku għax inkella tkun apostasi, mhux apostil. Apostasija, jiġifieri tbiegħet minn verità fundamentali. Mela River of Love hija Knisja Kristjana, hija number one mhux il-binja, il-poplu huwa poplu Kristjan, li Kristjani u Evanġeliċi Malta hawn madwar 30 knisja. Ma River of Love hija waħda minnhom. U għandek ukoll aħna Pentekostali għax nemmnu fil-Spiritu Santu u l-esperjenza ta' Pentekoste meta l-Spiritu Santu verament jiġi fuqek ibidlek minn taħt fuq u ta' fuq taħt u jbidlek minn ġewwa l-barra jaqilbek ta' taħt fuq u ma tibqax l-istess meta l-Spiritu qaddis tal-Alla jiġi jamar fik. Ma tibqax l-istess. U nemmnu li flittri ta' Pawlu u ta' Pietru ta' Ġwanni u ta' Matteo u ta' Luqa u ta' Mark dawn huma littri li ħallewna l-Apostli. Nofs il-Bibja l-oħra l-Antik Testament ma ġiex 2000 senilu, ġi mill-inqas 3000 senilu. Sewwa għax inti il-Bibja l-Antika, il-Testament l-Qadim, kien hawnhekk hawnhekk qabel il-Knisja. U l-bibja tat-testament il-ġdid ħafna minna hija meħuda u kkupjata u hija ikkwotata mit-testament il-qadim. Jiġifieri meta xi ħadd jgħidlek aħna tajnikom il-bibja mhux qed jgħid il-verità sħiħa. Għax il-bibja hija l-kelma qaddisa tal-Alla. U ħadd ma tagħna l-kelma tal-Alla, Alla tagħna l-kelma tal-Alla. L-ebda bniedem ma tagħna l-kelma tal-Alla, huwa Alla stess li bagħtilna l-kelma. Number one danna l-kelma li aħna ngħidulha logos il-miktuba.
Mbagħad għandek il-kelma tal-ħaj, Ġesu Kristu huwa l-kelma qaddisa tal-ħaj. Mela il-kelma tal-la miktuba u l-kelma tal-la Ġesu Kristu jridu jaqblu ma jistgħux jikkontradixxu li xi xi. Nixtieq insemmi xi ħaġa b'kull rispett imma din il-verità trid toħroġ. Hemm bżonn li toħroġ. Number one qed intaqa' ma' bosta minnkom Kattolċi. U biex intom nkunu tafu eżis aħwa, eżis telespettaturi, fil-komunità ta' River of Love għandna Kristjani minn kull denominazzjoni. Għandna Kristjani li ġejjin mill-fera Kattolika Romana. Għandna Kristjani li ġejjin mill-fera tal-Knisja Ortodossa. Għandna Kristjani li ġejjin mill-Protestanti. Għandna Kristjani minn ferejat jew frejaj oħrajn evanġeliċi. U oħrajn u setet jew kella gruppi jew anke reliġjoni oħra li l-vera minn daru li Ġesu Kristu esperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu Santu u llum qed jimxu jesperjenzaw it-tagħlim apostoliku mhux apostasi apostoliku mhux ta' xi tip ta' prostituta li titogħob lil kulħadd imma u toffendi lil Alla imma ta' knisja qaddisa la rusa li qed ħejjili l-nifisha bin-nar tal-Ispirtu Santu jaqbad ġo fija. Għax meta ġesew ġej, mhux ġej l-Knisja Kattolika. Meta ġesew ġej, laqqas ġej mu għall-Knisja Evanġelika u laqqas mu ġej għall-Knisja Protestanta u laqqas għall-ebda knisja oħra tal-ebda denominazzjoni oħra, Ġesu Kristu ġej għall-Knisja Glorjuża. U aħna f'Malta għandna ħafna postijiet li jissejħu knejjes imma huma biss mużewijiet tal-antikità. Mhumiex knisja. Huma biss postijiet fejn hemm storja ta' antikità u sbieħ li tarhom, però jekk trid tiġi knisja, jekk trid tesperjenza knisja glorjuża, knisja kif tara fl-Atti tal-Apostli, River of Love mhix l-unika imma hija waħda minnhom. Halleluja. U dik hija d-differenza bejn waħda u oħra. Fejn inti jekk titmur mużew tal-antikità għandek ħafna Malta, però fejn titmur knisja mħeġġa bin-nar tal-Ispirtu Santu bil-qawwa tal-la u fejn nies jiġu mibdula u trasformati bil-imħabba ta' Kristu, nillum nistiedinkom tiġu River of Love u tingħaqdu ma' ħafna Kristjani li ġejjin minn background differenti u taraw intu u kemm tajjeb il-mulej. Nixtieq nindirizza ħaġa li ħafna Maltin, peress li sfortunatament fl-esperjenza tiegħi, ħafna mill-Maltin ma jaqrawx il-Bibja, allura diffiċli biex jiddixxernu. Fil-ktieb ta' Matteo kapitlu 23, vers 9, qabel ma nindirizzaw ċertu nies, jiena niddejja ngħid, b'kull rispett naf li hawn saċerdoti li huma tal-affari tagħhom u jippruvaw jimxu mal-verità, infatti għandi hawnhekk kittri ta' x'kitbu xi saċerdoti Kattolċi kontra ta' x'intqal jew x'qal dak is-saċerdot jissejjaħ hekk Father li suppost mhux suppost jissejjaħ hekk. Falta, saċerdoti li kidbu artikli kontra x'qal dak il-qassis fuq xara bank. Niftakar fi storja fil-Bibja, fejn kien hemm qassis il-kbir li salla bil-Kristu. Tiftakru li Ġwann il-Battista kien mibgħut qabel Ġesu Kristu u kien midlu bħala dak li jord li jidlek ir-re il-qassis il-kbir. U għandek u li qed naraw fosna madwar id-dinja inkluż ġewwa pajjiżna li assisin li lestu jaġaw salbu l-Ġesu Kristu. Mux kolla, għax hemm minnhom tal-affari tagħhom. Però aħwa please isimgħu min sewwa. Mhux assisin biss minn f'kull fera f'reliġjonijiet, imma Malta dak li ktar li naraw huma assisin Kattolċi. Nerġa' ngħid u nirringrazzja da dawk l-assisin li kitbu anke artikli hawnhekk qegħdin f'idejja. Tistgħu tmorrawhom fuq l-internet, tistgħu tmorrawhom fuq artikli u websites anke Kattolċi. Li kemm ħaduha qatta bla ħabel kontra dak x'qal il-qassis. Issa jiena ma nafx kif tkellem hekk id-dispiċini ngħid. Però waħda mill-li fajt li nixi ngħid xi ħaġa żgħira u xi ħaġa bażika. Matteo kapitlu 23 vers 9. Issa l-kelma Father intom tafu li tfisser Misir. Il-kelma Father imma hija kelma, il-kelma Father hija kelma Ingliża. U nixtieq needuka lil dawk li jixtiequ jiġu malma. Nagħmel spunt dan il-programm mhux għal kulħadd. Dan il-programm huwa għal dawk li huma biss insara. Hekk mhumiex protestanti, ortodossi, kattolċi, evanġeliċi, dan huwa programm biss għall-insara jew għal dawk li tifittxu l-verità. Sfortunatament Malta bħalissa qiegħda tinsab ħafna Kattolċi f'konfużjoni totali għax wara dak il-programm li sar madwar ġimgħa ta' ilu, Malta ħafna Kattolċi insabu konfużi moħħhom qalbulhom ta' taħt fuq għax bdew jisimgħu letteralment gideb
erezijiet u tawwiċ tal-kelma talla u bxol kontra xejt Kristu u l-Apostli tiju. F-Mattew kapitlu 23, vers 9, please, jekk għandek Bibja, iftaħa, mur siba, siba, mur siba di, please. Mattew kapitlu 23, vers 9. Fej l-iskittura tajtek. Ġesu, għanzi, dan Ġesu għat indirizza l-Farizej religjużi li anka dawn il-Farizej salbu l-Ġesu Kristu. Dawn huma Farizej religjużi kienu saċerdoti skont l-ordni tal-Levi li ġew huma stess kontra Kristu. U sallu miġġatu jiġri hekk. Mhux qed ngħidlek li kull qassis jagħmel hekk, imma qed jiġu għadhom jeżistu qassisin hekk. Inti meta xi ħadd jiġi li besta qassis, toħodix for granted li għandu l-verità. Għax qassis? U laqqas pastor ta'. Toħodix for granted li għax il-ġiġ għad jgħid pastor bil-fors għandu l-verità. Qarbel x'inhu jgħid u għarek kux dak li qed jgħid. U skont kliem Kristu, mhux għax għalhekk jiena qassis, jew għax għalhekk jiena saċerdot, jew għax għalhekk jiena isqof, jew għax għalhekk jiena teologu. Qalbi tiegħi. Jiena ħafna teologi naf. U naf u jaħduha qatta bla ħabel kontra x'qal dak il-qassis li qar l-erezijiet fuq il-programm li jidher f'Istazzjon Nazzjonali. Jiġifieri qassisin, joħduha kontra tiegħu. Għaliex, għax għal il-ħmerijiet gideb u għawħeċ il-kelma talla. U laqqas ikkwota, laqqas indenja ikkwota it-teologija li għallem huwa stess. Skont il-Knisja Kattolika kif għax bok. Għax jiena mhux ħanejdlek pereżempju x'naħseb jien, m'intix jimportak x'naħseb jien. Alla ma ma sajjaħlix biex nippritka x'naħseb jien. Alla sejħilna biex nippritkaw il-kelma tiegħu. Issa, jekk tax bok ħuda, jekk ma tax bok toħodi, jekk inti tiżżalva smagħha, jekk ma tixtieq jekk titirfna ruħek, armija, ħabbix raset. Sawa, però isma xie Ġesu Kristu rigward meta aħna nsejħu l-xaħat fader. Għalhekk aħna l-qassisin ma ngħidu l-hom x'fader, aħna nsejħu l-hom pastors. Għax l-affiċċju ta' qassis fit-Testament il-ġdid spiċċa. Spiċċa mal-ordni ta' Levi għax kien konness mat-tempju fit-Testament il-qadim. M'għandux jaqsam xejn mal-Ministeru ta' Ġesu Kristu llum. Fl-ewwel Pietru kapitlu 2, vers 9, issa hemm poplu ta' saċerdozju m'hemmx iktar uffiċċju wieħed ta' raġel wieħed jissejħ qassis. Isimgħu xejn. Mela, Maltin u Awċin, please, bimħabba ma bil-verita minar ma nawweċ il-verita. Do not call anyone on earth your father. For one, et jirreferja l-Alla, is your father, he who is in heaven. Dan f'kontest religjuż, ma jfissirx li l-missier jek tad-dinja ma tgħidux father jew missier jew papa jew dedi. F'kontest religjuż, Alla tgħid, issa jaħil ħadd missierek f'kuntest religjuż, mela il-fatt anka li nqogħdu nindirizzaw b'kull rispett lejn qassisin li għax nagħmel hemm ħafna minnhom tal-affari tagħhom, ma rridx iweġġaħhom imma din hija l-verità. Stop calling them father. Stop it. Qed tmorru kont tal-kelma qaddisa ta' Kristu. Ruma Mattew kapitlu 23, vers 9. Meta jiġi xi ħadd jiġi jgħidlek għax jiena teologu, ma jfisser assolutament xejn. Għax illum il-ġunata hu ħafna teologi li huma liberali, jiġifieri fil-qudies jagħmlu hekk daw, ikunu liberali daw. Jew ukoll qassisin liberali xi jfisser. Jaqbdu l-Bibja. Jgħidu dak li nisimgħu ta' spiss fil-qudisat. Din hija l-kelma tal-qalbu lej, imma minna ma nemmnu xejn. U dik hija l-verità. Għax kieku jemnuha, kieku jitredu. Bil-biża' talla. Għax il-Bibja tgħidlek li l-qassis xogħlu il-pastor xogħlu fit-testament il-qadim fil-qassis, fix-xogħol il-ġdid, fil-pat il-ġdid, jissejħu rajja, għalliema, elders, xjuħ, djakni, ma jissejħux qassisin, bħala fitxju. Ix-xogħol tiegħu huwa li għallem il-kelma tal-Alla. Hekk qal Pawlu lil Timotju. Għallem il-kelma wissi fi żmienu u barra minn żmienu. Għax għad jiġi żmien fejn ħafna ma jkollhom x'widnejn biex jisimgħu il-verità, ħana ma ħanmorru għalih għadha skittura. Però ħanitkellmu u ħanagħmlu xi mistoqsijiet. Mhux probabbli ħakun bżonn programm ieħor wara dan, imma ma jimpurtax. Għaddew ġimgħatej u bosta Kattolċi mexxejja inklużi f'Malta, taf x'qed jgħidu? Kif l-isqof ta' Malta, kull rispett leh, għadu ma qal xejn fuq dak l-ak li ġara. Mela qed niftakar issa x'qal Ġesu Kristu. Meta ħares lejn Ġerusalemm u nistħajjel li Ġesu Kristu jħares fuq Malta u speċjalment fuq il-reliġjon ta' Ruma Kattolika. Li bosta imorru u jissejħu jidentifikaw ma li huma Kattolċi u nistħajjel li Ġesu Kristu jgħid ja ħasra merħla ngħaġġ
minna jirraji. Naf li għaw rajja lokali u għem minnom għet jaħdmu ħafna. U l-mulej beriko, ħalli man poġiġi l-kulħat fuq l-istess keffa. Ħalli nkun fair. Imma ħafna d-dizuppontati morru għaraw il-social media jessi saħwa. Għalix l-isqof kattolku ta' Malta tal-kattolċi, mux ta' Malta kolla, tal-kattolċi bis. Għalix għaddu ma' rrespondix. Kattolċi stess qed jgħidu dan il-klim, mux Gordon John Manche, li mhuwiex Roman Catholic, m'għandniex jiena. Jiena Kristjan. Fil-Bibja ma jissejjaħ ħadd Roman Catholic, fil-Bibja minnu vera ta' Kristu jissejjaħ bħal Gordon John Manche, Kristjan. Fostop. Din hija l-verità. Din mhix qed nivvinta jiena. Atti kapitlu 11 vers 26. Atti 26 morru warawa u postijiet oħra l-ewwel Pietru kapitlu 4. Però wara dan l-spunt, ejja morru u nintaqgħu mal-aħwa tagħna ġol l-programm li wkoll għandhom ħafna xi jgħidu li huma wkoll nies li huma trenjati u b'alma it-teoloġija. Il-kelma teoloġija tfisser l-istudju tal-kelma tal-Alla. Mhux l-istudju ta' x'jaħseb il-bniedem fuq il-kelma tal-Alla. Meta inti għandek kattolku jgħidlek jien teologu, u meta għandek kristjan jgħidlek jien teologu, qed jitkellmu minn żewġ bnadi totalment differenti. Għalhekk wieħed jgħid għax il-Knisja dejjem tgħallimna, u l-ieħor dejjem huwa konsistenti u jgħidlek il-Bibja tgħid. Mela it-teologu kristjan li għandu l-biża ta' Alla jikkwota dejjem il-Bibja u iktar x'jgħid Kristu. U l-apostli, għax għalhekk Kristjan, għax kieku konkludi, kieku ma rafx il-Kristu bħala l-Messija, jiena kieku konkludi. U napprezza meta jiġi xi f'Malta, jiġi xi Musulman leader u jikkwota l-Koran. Issa jiena b'kull rispett ma nemminx fil-Koran, sewwa, imma għalmenu qed ikun rappreżentant tajjeb tar-reliġjon li huwa jgħid li huwa parti minna. Meta inti għandek reliġjonijiet oħrajn, meta għandek lut, għandek rabbi, jikkwotalek l-ewwel ħames kotba u l-profeti li aħna nsejħlu t-Testament il-qadim u jikkwotahomlok. Mela jiġi qassis kattolku jikkwotalek x'jaħsebu u x'taħseb l-istorja u x'jaħseb il-psikoloġija u l-Bibja jgħidlek u le dik mhux għax dik mhux hekk tfisser u jkissillek il-Bibja u d-dimnazzjon poplu Malti li ħafna minnhom il-Bibja ma jaqrawx. Issa mhux ta' b'xejn qed jiżvojtjaw il-Knejjes Kattolċi. Kridu tkunu tafu għaliex qed jiżvojtjaw. Għax kieku xi ħadd eretiku bħal dak fid-denominazzjoni li neżisti jiena fiha, ilu li tkeċċa u mnezza minn il-biesu. Għax dan qed jiżvija u hemm ħafna bħalu jiżvijaw il-poplu Malti. Mhux Malta biss, ma' dwar id-dinja. Imma tħabbix rasek min irid il-verità, m'hemm bżonn jibqa' fejnu. Bħalma tgħid l-Apokalissi kapitlu 18 vers 4. Oħorġu minn ġofija poplu tiegħi. Morru aqraw Apokalissi kapitlu 17, kapitlu 18. Morru għamlu r-riċerki tagħkom, mara qraw naqal l-istorja, qabluha mal-kelma tagħha. Imma dejjem il-kelma tagħha fuq. Xi wħud jgħidu li pastor intom ma temmnux fit-tradizzjoni tal-Knisja. Nemmen fit-tradizzjoni tal-Knisja sakemm ma tikkontedixix għall-Kristu. Għax inkella lemm ħadd hemm il-Kristu huwa tradizzjoni tal-Knisja. Il-tradizzjoni tal-Knisja tajba sa fejn tista' tgħallmek forsi fejn ċertu fejn mhumiex ċari. Ma fejn kliem Kristu u kliem l-Apostli huwa ċar. Għax ikkwota l-tradizzjoni, ikkwota li allura apostli. Avukat tal-affarijiet tiegħu, ikkwota l-liġi. Pastor, ministru tal-Alla tal-affarijiet tiegħu, mhux ikkwota lek x'jaħseb hu, jew x'jgħidulek il-psikologi, jew il-psikjatri, jew ix-xjenza. Pastor, qassis, saċerdot. Ministru tal-affarijiet tiegħu isqof jikkwotalek x'tgħid il-Bibja u mhux barra mill-kuntest fil-kuntest. Welcome Mario and Mario. Hallelujah. Amen, dejjem. Dik dejjem u speċjalment illum li qegħdin proprjament dan din il-grazzja li aħna nistgħu niġu. Anke nuru l-konċerta, namela le, illa li x'dan huwa xi ħaġa serja. U żgulli serja. Affarijiet serji li hekk ma jkollokx verament biża' tagħha. Eżatt. Qas tfittixhom,
Ma jekk inti vera għandek il-biża' tagħha, hija dmirti hekk li inti tfittixhom u tara fejn hemm dan diżgwid, għax dan huwa diżgwid li jieħdok l-infern. Taħwit. Għalhekk Pawlu jwissi min jipritka Vanġelu ieħor jiġi misħut. Ma qatx idur mal-klim Pawlu. Eżatt. Galatin kapitlu 1 vers 6. Dan huwa Vanġelu ieħor, anzi l-Bibja bħal ma jgħidlek Pawlu huwa Vanġelu xejn. Plus fil-revelazzjoni fej jgħidlek ċaru tont fl-aħħar kapitlu li aħna la nistgħu nagħmlu. Qeda ċara. Teologija tajba. Imma mbagħad tittamela fil-pratika. Tefa' kollox il-baħar. Il-kelma teologija tfisser l-istudju tal-kelma tagħha. U timxi? U timxi u tipprova. Eżatt. Damar, kompletament il-baħar mar, kun rispett le u le. U li ringrazzja l-għalla leġrate. Iwa, ekku. Għaxet joħroċ. Għaxet joħroċ l-er, ekku, ekku. L-għalis l-er, l-ħarżminiet qed ikber. U ġesu qed jagħmlu. U jżaħafna, jżaħafna biex kun taf minnu għarja. Eżatt. Taqbad il-kelma tkun taf. Eżatt. Minn qed jgħid il-verità u minn qed jgħid. Dak jgħidli lili, tgħid isma' kemm inti twil inti. Tgħid li fik 15. Naqbażin għandek f'5-11 unofs. Naqbażin għandek f'16 nagħmel. Iġib ir-rutella u nitkejjer. U naqtak kun danna. That's it. U hekk l-istess ħaġellhom. Aqbad il-kelma tagħha. U wara minn qed jgħid il-verità. Qarbel. U l-verità terbaħ dejjem. Dejjem għal min iħobb il-verità. Għal min iħobb il-verità. Ma once again dal-programm mhuwiex għal kulħadd. Mhux għal kulħadd. Għal min iħobb il-verità tal-kelma tagħha. U nixtieq ngħid għall-spunt. Biex ma tmux taħseb li qed inkunu kontra xi nies partikolari, aħna kontra l-gideb. Seta' tqalitu ommi, seta' tqalitu tziti, seta' qalu l-isqof tiegħi. Jiena kontra l-gideb, full stop, u Kristu kontra l-gideb u kull min għandu l-integrità. U l-biża' tagħha x'imkien f'qalbu għandu jkun kontra l-gideb. Sewwa? Jiġifieri mhux jiena naf nirringrazzja l-Alla pereżempju hemm ħafna kattolċi. Li jmorru komunitajiet u jitalmu l-kelma tagħha. U kemm huma dispjaċuti u kelmuni u qaluli u kitbu fuq Facebook li dan il-qassis Kattolku ta' Ruma mhux ta' Kristu ippreżenta lill-Knisja huwa ġanka t-teoloġija ta' xtejt il-Knisja stess. Fuq dak il-programm huwa mel-pasta żata nazzjonali. Hija l-verità. Il-verità. Il-verità. Sewwa. Kompli sistem. Mela, abbażi fuq din l-iskrittura, jiena nixtieq nagħmellek xi domandi pass. Irranġa sistem. Sewwa, mela, l-iskrittura tgħid. Jiena qed naqra minn Apokalissi 22 l-aħħar kapitlu min ħa nibda minn vers 16. Issa, jew tgħid hekk, jiena Ġesu bat l-anġli tiegħi. Ħalli jiġdilkom dawn il-ħwejjeġ dwar il-knejjes. Jiena r-rimja tal-familja ta' David, il-kewba tiddita fil-għodu. Amen. L-ispirtu u l-arusa jgħidu ejja, min jisma ħajgħid ejja. U minu bil-qatx ħajjiġi ħajħob xejn min irid l-ilma tal-ħajja. Amen, mela jrid ikollok laċ, jekk m'għandekx laċ għall-kelma tal-ħajja. Dan mhux għalik. Eżatt. Mela, jiena nwissi li l-kull min jisma l-kelmiet tal-profezija ta' dan il-ktieb li għall-kelma tagħha. Jekk xi ħadd iżid magħhom, Alla jiġħed fuq. Jekk xi ħadd iżid ma' dan il-ktieb il-kelma tagħha qaddisa Bibja. Jekk xi ħadd iżid magħhom, Alla jiġħed fuq u l-kastigi msemmija f'dan il-ktieb. U jekk xi ħadd ineħħi xi kliem milli hawn fil-ktieb ta' din il-profezija, Alla jneħħilu s-sem li jmissu mis-siġra tal-ħajja u mill-belt il-qaddisa msemmija f'dan il-ktieb. My God. Voldiri qabbażi fuq dan li hija ċara li tista' żid u qassa tnaqqas mill-kelma tagħha. Aħna smajna f'dak il-programm, aħna bħala krajnieħ u li inkwetaħna xi ftit. Bħala l-lim tal-liġi tagħha, dan il-proxmu sewwa, qal li fil-Bibja li Alla huwa varjant. U li ħalaq il-varjetà. Gejs minn ħoloqhom, żgur ma waqgħux mis-sema, ġifieri ħoloqhom Alla, għalmenu aħna hekk nemmnu x'hekk li Alla ħalaq kollox. Ħoloqhom gejs ġifieri. U ħalaqhom gejs. Alla fil- ħol inti jew xtaq jagħmel varjetà. Ħoloq razzes differenti, ħoloq persuni b'kulur ta' ġilda differenti, ħoloq persuni anke b'orjentazzjoni sesswali differenti, anke ħoloq b'sess differenti, ħoloq irġiel u ħoloq nisa. Ġifieri, Alla ħoloq nux, Alla ħalaq il-kulħadd
Jiena nistaqsi, Pastor, li specialment fil-ġenesi, tant kien preċis il-mulej, meta ħalaq mara u raġel, u x'għandhom jagħmlu kif irid. Ħalli rispondi għalik, ħalli rispondi. Fejn il-varjetà? Number one. L-semmit. Number one, dan il-qassis tar-reliġjon ta' Ruma ma għamel pasta żgħata u tawwiċ tal-kelma. U ma kkotax il-kelma. Number one, meta Alla ħalaq id-dinja, Ġenesi kapitlu wieħed, Alla ħalaqha perfetta fejn kien id-dnub għadu ma jeżistix. Allura Alla ma ħalaqx l-amart, l-amart psikjatriku, l-amart fiżiku, l-amart emozzjonali, la kien hemm problemi, la mewt, la problemi, la xejn. Għax Alla fil-kreazzjoni tiegħu fil-Ġenesi kapitlu wieħed Alla qal ura li għamil kollox sew. U meta ħalaq il-bniedem u għamilhom mara u raġel itnejluma fi xbija tiegħu, Alla qal għamil xi ħaġa sew ħafna. Very good. L-Ingliż sejlek, sew ħafna. Sewwa. Mela sa dak il-ħin il-qassis qal dal-qassis ġijajt ħmerija. Anka min għandu naqa common sense, induna li għamel ħmerija u paprata, naħseb dakinar kienet isir paperissima. Sewa, dakina, f'Ġenesi, Alla ħalaq kollox perfett, għax ma kien hemmx dnub. Once li daħal id-dnub, ħadd minna baqa ma perfett, in-natura ma baqax perfetta. Ħadd ma baqa imperfett. Jekk inti anke tista' tkun muskoli, tkun tista' tkun fit, tista' tkun edukat, xorta minn tix perfett, difetti f'ġismek għandek, difetti f'moħħok għandek, difetti f'qalbek għandek, x'jifieri difetti. Jiġifieri weġar, breakage, inti you are broken. Let's admit it, we are all broken. Aħna kollha kemm aħna. Mweġġa, issa jew mweġġa minn ċirkostanzi. Jew għax twelidna minn natura li hija fallen nature jgħidula natura fallen, natura mid-dinba li ġiet korrotta mid-dnub li aħna kollha fallen. Allura meta inti xi ħadd jgħid Alla għamilni hekk, mhux vera, Alla m'għamlekx hekk, ħanibdew naqa' min-natural. Alla ħalaq l-iskittura tgħidlek fil-ktieb ta' Ġenesi, l-istaġun tal-li tiżra u l-istaġun tal-li taħsad. Mela Alla ta' il-ħajja u qalhom morru u katru lil-mara u lir-raġel, ma setgħux ikunu sew ġiġien u laqgħa żewġ nisa, come on. Alleluja, come on. Sewwa. U kienu mara u raġel u tom is-sess mhux biex katru, imma biex iġibu l-glorja lill-Alla fi żwieġ. Għax għalkemm aħna ngħidu is-sess suppost bej mara u raġel. Laqqa set nejdu kollox, jak nejdu kollox huwa skont Alla, skont il-kelma tal-Alla, mhux skont iċ-ċivil, skont il-Gvern jew skont Brussell, skont il-kelma tal-Alla, is-sess tagħmlu biss fi żwieġ, u żwieġ huwa biss bej mara u bej raġel. Bej mara u raġel. Mela f'mill-kreazzjoni, once li inti daħal id-dnub, il-bibja tibda tara, tibda daħal daħar il-Malt, il-bniedem ma baqgħux perfett, sew psikoloġikament, sew emozzjonalment. Għanna mart li jider fuq barra u għanna mart li ma jidirx ġewwa fuq ġewwa. Sewwa, issa, meta l-bniedem ma baqax perfett, ir-riżultat huwa li jibdew jidħlu daw il-komplikazzjonijiet kollha fin-natura. Fin-natura. Allura meta tgħid li bniedem twieled ma qami, jew bajn waħda, jew ma jismax, jew miskien għandu xi mankament, ħawwaħlu mal-ewwel lill-Alla. Eżiza huwa, dan mhux argument faċli li tiftħu fuq programm ta' ftit minuti. Titt istudja. Però xi ħaġa oħra li ġrat fil-ktieb ta' Ġenesi, kapitlu 6, tgħidlek li kien hemm l-anġli li waqgħu, the fallen angels, that also corrupted the seed of men. Ekku. Din hija teoloġija oħra. Għidli flimma programm ħaniftħu għalik. Jekk inti ma tistudjax. Sewa, u Alla eredd dik il-datura għalkemm il-Bibja tgħidlek kien hemm baqa' xi ħadd jgħixu din Nefilim, jgħidulhom in-Nefilim, xorta baqgħu fuq dinja. Sallum il-ġurnata ħanidħol naqa' fl-okkult issa. Sallum il-ġurnata aħna għandna nisimgħu sejjer fejn demoni jagħmlu sess ma' n-nies.
Pala bħal ma kienet jamlu f'Ġenesi u għalla era d-dinja, ma ta' sar. Għallu ma siru sallu. Issa, qed ngħidha kollu b'mod ġenerali, mhux qed ngħid qed nirreferi għal xi grupp ta' nies partikolari, ma tu jkollkom naqa awareness li aħna mod neħiġu mhux qed neħiġu f'dinja perfetta, aħna we are living in a fallen and corrupt world. Issa, Ġesu Kristu fil-ewwel Korintin kapitlu 15. Jissejjaħ it-tieni Adam u dinja teoloġija bomba glorjuża li ħafna ma jippritkawx fuqha. Ġesu ġi rriversja. Is-saħta, għax il-Bibja tgħidlek mad-dnub daħlet is-saħta. U n-natura ż-żerrija tal-bniedem, il-bajda tal-majda tal-mara u ż-żerrija tar-raġel ġiet misħuta. Misħuta minn. Toħodix personali, imma dinja natura. Issa, jekk tittuħodha personali, mela ħuda personali li jgħu. Ġesu Kristu ġi biex jifdik. Ekku. Ġi biex jifdik minn dik is-saħta. Ekku. Mela jekk inti qed taraf li forsi tgħid, hija allura jiena misħut, mhux qed ngħidlek li inti misħut għax inti int minn int, imma peress li twilit fid-dinja, id-dinja misħuta. Id-dinja hija mniċċa. Id-dinja hija invaduta u hija imperfetta minħabba d-dnub. U d-dor tad-dnub mhuwiex Alla, it-dor tad-dnub huwa l-bniedem. U l-lum li sallum il-ġunata l-bnidem għadu jazel id-dub. Sawa, s-semmeta b'nidem jindem, irrelevanti xinija l-mankament tijaj, mċertu manka, jekkina ma matħan uħħal fija, jekkina l-mankament tijaj, jessa mux għad-dinja, xad-dinja idu l-normali. Għal-knisja, għal minn da Kristu, t-mtensix li ġesu Kristu ġi għal-knisja glorjuża, ma jena t-tungun i-prezentat glorjuż. Ma għal-knisja, jena, jekk kelli habit u vizzju ħażin maddas fil-pornografija u rid niġri ma' mara differenti kuljum, dik mhijiex skont in-natura li Alla ħalaq. Għax Alla ma ħalaqx illa damu taħroġ ma' ta' nisa, Alla taħmara waħda biex ikun magħha l-omru. U kien kuntent. Imma meta daħal id-dnub u mara waħda ma baqgħx biżejjed. Raġel wieħed ma baqgħx biżejjed. Tifhem, qed tifhmu kif id-dnub ikkorrompa n-natura perfetta li Alla ġab. Mela x'għamel, Ġesu ġi bħala t-tieni Adam issa, u rriversja s-saħta, il-korruzzjoni, the corruptness, li ġab id-dnub tal-ewwel Adam, Romani kapitlu 5, ma raqrawha sewwa, Romani 5 raqrawha sewwa. U l-Bibja tgħidlek li Ġesu meta titwilet minn ġdid, din hija powerful, din hawnhekk fejn ħabib tagħna l-preżentatur ta' dak il-programm popolari ma jifhimx. U ħafna anke saċerdoti ma jifhmuhiex, ħafna reliġjużi ma jifhmuhiex. Meta verament mhux issir straight, mhux tmur għal terapija reparattiva jew għal conversion therapy gideb sfrenat tal-bliħ propaganda giddiba ġewwa Malta għawdex. Sewwa. Apparenti, parentesi, min irrid rida nemmen li għandu dritti fittiċa, la jirida u, għarek tiġi sfurzata, le, bekk jirida u għandu dritti fittiċa, ma dikx ħaġa oħra. Għal min vera jitwilet minn ġdid, il-Bibja tgħidlek tinbidel int. Meta jiena twilet minn ġdid, imbidilt. Tinnejdilkom kif imbidilt. U ħassejta li imbidilt, il-ħass, ħassejtu għax dak il-preżentatur beda jgħid imminti issa tħossok strejt, inti issa tħossok attirat lejn nisa. Sewwa. One. U jekk ngħidlek Iva, what's your problem? Why is it a problem to you? Jew għax inti jew inti kontra dawk li qed jgħidu li Alla biddilni. Jew inti kristofobiku, inti għandek kontra Kristu, u ma trix taċċetta u ma trix tammetti u ma trix mil qalbek lej Kristu tindem. Għax il-mument li inti taċċetta din il-Bibja. Bħal ma jaf dak il-preżentatur, ħafna fajt fil-ħajja tiegħek ħajkollhom jibidlu, ħafna. U dan tafu, imma inti ma tix bidlu għad, allura trid tipprova twaqqa' l-Bibja fi xej bħalma kemm-il darba kellek programmi fuq il-programm stazzjon tagħkom. Sewwa li intom tippruvaw iġibu l-Kristjaneżmu għaż-żuffjett. Sewwa mbagħad tiġi tgħid aħna l-Knisja tagħna, ma inti parti minn dik il-Knisja. Sa fejn fejn ma nafx inti bija parti minn dik il-Knisja, minn m'intux il-parti minn Knisja Kattolika għand. Sewwa. Sa fejna fina għandaxsa pjuttost għandaj knisja tijak, tamme li tritin, xkin tritin, tu taxsa pli tritin. U rispet, għek nħobbok bħala proxmu, imminti zbaljat, u għattajt l-razijiet teologiċi. Sewa? Mela, min jajt li jena twilit gej? Mux għat jajt 100% sewa? I'm sorry.
I'm sorry. Millat bibliku. O millat anka ta. Sewa, number one, kif tista tkun taf li bnidem tuleddi? Lima b'tarbija ħad mur tejdelen gay? Lima baby ħad mur tejdelen taf li da gay? Jow gdi lesbian. One, kif tista tkun taf? Lima tarbija ħad mur tejdelen, ara, dan xsab da, dan xsab da. Għetiġa għalibna għalna xsab għandu jideħna għara mwotar kifuna. Come on, għetna għaw fiħ meri tu l-arizijiet. Sewa, number two, scientifikament, mem lebda prova li xaħat jitwilet gay. Tri, hemm ħafna provi li bosta nies li jgħidu li joħorġu li huma gay jew lesbjani, ħafna minnhom ikunu ġejjin minn familji imkissra. Mhux qed ngħidlek għal kollha, imma ħafna minnhom u dawn huma affarijiet li importanti li tindirizzawhom u nagħtu qashom jew ikunu abbużati. Taf li inti fid-dinja ta' gay hemm riċerki li jgħidu bejn 75% ta' dawn li jgħidu joħorġu gay ikunu ġew abbużati tfal. Meta kienu tfal ġew abbużati sesswalment, taħseb li dak ma jaffettwakx. Dawn huma riċerki mhux qed ninvitahom jiena minn żniedi. F'soċjetà li hija demokratika, min irid ikun gay. Issa jekk jemminx li twielet jew jemminx li sar, għax inti free taħseb kif trid u temm li trid, tista' temmnu. Imma kemm inti lest li tiffaċċja l-verità. Inkluż anke xjentifika. Ir-riċerki juru li ħafna jkunu bullied meta kienu żgħar. Ħafna ma jkollhomx mama preżenti, jew kellha mama dominanti, speċjalment il-papa, di tal-papa. Ħafna minnhom jkollhomx papa preżenti, rwol, role model ta' papa. Ħafna minnhom ikunu pereżempju li ġew abbandonati, rejected, hemm minnhom bħal ma għedna ġew bullied jew kellha abbużati sesswalment u dak kollu jaffettwhom fis-sajki tagħhom. Taf kemm hemm nies fuq l-internet u anke approvati xjentifikament li jgħidu li kienu mod unbidlu. Ma mhux Gordon ġemman xejn jew River of Love qed jgħidha da. Għaliex komplu twaħlu li qisu xi ħaġa ta' River of Love di. By the way, anke Knisja Kattolika tammina di skont il-kidba, sa mhux skont ġie jgħid dak il-povru, jiddispjaċini ngħidlek hekk. Sewwa imma dak li qed povru. Sewwa għax inti mhux il-verità u ma rrepreżentajx l-għal il-Kristu. Laqqas il-Knisja li inti tiddentifika magħha ma rrepreżentajx sewwa. Sewwa, allura issa jekk inti tkun gay, inti kun gay jiena għalija ma tagħmilx differenza. Imma għalija li jiena nipritka l-Kristu u Ġesu Kristu ġie biex jirreversja dak li kisser l-ewwel Adam, nemmen 100% li jista' jbidlek iva. U mhux tal-li biss nemmnu, mhux rajtu f'River of Love, rajtu madwar id-dinja. Jekk tmorru fuq l-internet, morru fiċċu eggs gays, hemm turrun soċjetajiet, NGOs qadiet ta' eggs gays jew eggs LGBTI. Morru fiċċuhom daw! U mhux kollha u l-biċċa kbira, anzi l-ebda waħda minnhom mabdejtajjin. Avolja għadu jċabsu li li bi għadi, imma lebda għinna mamda. Għadu għu kolla għiddiba, jow dak il-prezentatur biss, dak il-programm huwa biss. U jow meta ħanġibu xi psikjatra, jow xi psikologu, iġibu xa kista jkun tal-istedri, kun rispett, gej. Jow nkella huwa miżawd b'nies li jedduħ li forsi ħajħdu l-warrant jekk jgħid xi ħaġa ulteriuri. Jekk intom tidu, jekk temnu fl-equality, jidu ġibu b'nies minn views opposti. Mbagħad ħalli dak li jkun jarbel. Mhux għandkom propaganda, militanti, liberali, anti-Krista, u tridu tibrainwashja u pajjiż. Dik hija programm li huwa suppost sekolari u ikul u balanċjat, tidu ġibu żewġ views. Sewa, ħalli jekk ikun hemm xi ħadd qed jgħid mod, in-naħa l-oħra x'qed jgħidu u għaliex qed jgħidu hekk. Sewa, issa għalija jiena naħseb il-biċċa kbira minna, as such, kull rispett, għala bib biex taqbel fil-ħajja tiegħek, jiġifieri ma jimportanix għamel il-ħajja tiegħek għamel trid. Imma tindaħalx il dawk li jemnu li Alla biddilhom. Eżatt. Tindaħallhomx! Qed jgħidu li Alla biddilhom! Għandhom dritt. Hemm provazzjoni anke xjentifika li hawn min jinbidel u hemm xtejt il-Bibja li inti l-ħin kollu ġibha fi xej. A parti li ġas il-Bibja qiegħda hemm ċara u tonda. Kristu jgħid li hemm nies li kienu gej unbidlu, Kristu jgħidha di! Anki f'Rumani 12 Pastor Manu tu jgħidlek inti tidbiddel moħħu u ġeddet. U d-dnub jekk inti barra miż-żwieġ, jekk jien hemm mur ma mara barra miż-żwieġ huwa d-nub.
Issa d-dinja tgħidli hi proset qed tagħmel bħal ħadiqhom. Imma l-Kristu għad nob. Issa jekk jien ammur ma' raġel sesswalment, mhux ma nistax inħobb raġel, u żgur li nistgħu nħobbu raġel, ma nistax inħobb, imma tinsix bħal manka kien qal Matthew Brecht li qabżu fuqu. Sewwa. Qal iva nemmen li żewġ irġiel jistgħu nħabbu, imma mhux sesswalment. Jena marrux mata rġil fil-ħajja tiegħi qabel ma sibt il-marti, hello, mhux ovvja, immaġa kif. Mhux ovvja jekk ikoll roommates, meta kont l-Amerika kont bir-roommates. Meta kont ngħix l-Ingilterra kont bir-roommates. Issa l-ebda wieħed minnhom ma kien il-boyfriend tiegħi tħabbix rasek. Imma laqas li kieku kien, li kieku jiena skoprejt il-Kristu Ġesu u hemm minn il-kelma tagħha, nemmen bħalma jiġi Ġesu Kristu li jiena nista' nbidel. Għalhekk Ġesu jgħidlek min irid jimxi warajja mhux jibqa' kif inhu, irid jiġħad lilu nnifsu. Mela inti jekk inti tiġħad lilek innifsek, jekk inti kont tiġri man-nisa, kont tiġri man-irġiel, kont tiġri mat-nejluma. Jew forsi ma kont tiġri mal-ebda wieħed minnhom, ma m'għandex fil-pornografija. Ġesu, inti tista' tgħid, stajt kont. Jien naf soru jew inkella xi patri magħluq ġo whatever, jgħidu sejġulhom basta kunvent. U rispett qed ngħidu da. Meta bniedem verament jesperjenza l-Kristu, qed ngħidu hekk jiġifieri għax qed inġibilkom żewġ. Nies li jgħixu għad-dinja u nies li forsi jgħixu maqtuwajn f'kuntest reliġjuż. Meta bniedem jesperjenza Kristu, mhux esperjenza reliġjon, jesperjenza li l-Ġesu Kristu. Dak il-bniedem jinbidel. Hija l-verità assoluta. Bħalma jbiddel alla kriminali, bħalma jbniedem bniedem alla li jkun giddieb. Alla jibniedem bħalma jibniedem bniedem li jkun maddas fi droga. Bħalma jibniedem alla bħalma għami iġibu jara. Bħalma trux iġibu jisma. Bħalma wieħed matub ma jimxix iġibu jimxi u jiġri. U jaħfellek id-dubit kolla. U jaħfellek id-dubit kolla. Bħalma jibniedem prostituta. Bħalma jibniedem bniedem ħallilu kriminali. Għaliex alla ma jibniedilx min xaħat jixtieq jinbidel ma tentaq ma' Kristu? Gej, għaliex le. Għaliex le, aħna li ngħidu li Alla jista' kollox. Mela jekk xi ħadd jiġi jgħid fuq television bħal dak il-qassis li jagħmel ħmerja waħda mill-ruxmata li jagħmel, u jiġi jgħid li jekk xi ħadd jgħid jiena nixtieq ninbidel qed ikun ikollu homofobija ġo fih innifsu. Int alright jew. Int alright. Persuna gej kif ħalqu Alla m'għandux għalfejn jinbidel. Anzi, ħana żgħarda ngħid ikun qed jagħmel ħsara anke lilu nnifsu. Jekk jipprova u ma jaċċettax lilu n-nifsu. Jew lilha n-nifisha kif inhi bħala persuna gay. Ġieli hawnhekk anke fejn tidħol dak li aħna ngħidu l-internalized homophobia. Mela int qed tgħidulhom li qed tagħmilhom ħsara, Kristu jgħidulhom inbidlu. Il-konta dak li. Mela int antikristu. U qed ngħidlek int antikristu. Jekk inti xi darba kont differenti minn hekk imma fuq television dak kienar inti dert antikristu. Jalla m'inti x'hekk f'qalbek, jalla forsi kont tant under pressure dak kienar, forsi tant kont influenza, tant kont qed tibża, forsi m'inti xi mdorri. Ma nafx, qed inħenna lik, qed inkun sweet miegħek. Forsi qed nipprova npoġġi li nifsek li nifsi fuq żarbun tiegħek li dak tant jien naf min jaf x'ħadd tgħid u ħabżu fuqek wara. Ix-xorta qabżu fuqek. Il-biċċa xogħol għadi, sfortunatament kont ambaxxatur ħażin ħafna. Tal-Knisja Romana Kattolika, għax minnu tal-affarijiet jew għandu jmur jaqra xejn il-Knisja Kattolika fid-dottrina tagħha, sewwa erħilu li m'iniex Kattolku Roman, jien Kristjan, imma dawn l-affarijiet ma' l-Knisja Kattolika Romana suppost naqblu, suppost jekk tiġi pritkata dak li hemm miktub, jekk pritkawa naqblu. Imma mhux qed tiġi pritkata. Waħda mill-qal passi, dak il-qassis, għaliex ħuh bidlu, il-familja oħra bidluh. Mela tajja, mela ħuk u l-familja ħan kapaċi bidluk u għalla mus kapaċi bidderrile. Tajba di. Tajba di bomba. Ma jistħuż għani. I love it what you said. Eġejda di, eġejda, eġejda. Mela, u għal, li ħuk bidderrilu. Bidderrilu u l-familja li huma gejs bidlu lilu. U għal-muħjizma. U għal-muħjizma. Ma allura għalla mus kapaċi bidder. Allura ekk lil-Meti u. Lil-Kajli u l-ħafna. Lil-Kajli u l-ħafna uħrajn bħalu. Amen, amen. Din hija għalhekk hija għaw aġenda f'Malta. Maltin u għawċin umu, indunaw. Għaw aġenda militanti liberali anti-Krista kontra Kristu. Full stop, dik hija l-verità. Għax kieku verament għaw id-demokrazija kif suppost tkun, kieku min jgħid Alla biddilni, għandu dritt jgħidha ħalli jgħidha. That's it. U tkun sew.
Issa, bħalma u min jikkritika l-Bibja u aħna rridu naċċettawha għax hija l-libertà tal-espressjoni, għaliex min jipritka l-verità rridu ngħajruh, nibbulijaw u nippruvaw nittibidaw. Mela mhux qegħdin f'soċjetà fejn hemm il-ġustizzja verament kif suppost tkun, mhux vera għaw equality. Laqqas il-Ministeru tal-Equality mhux vera equality għax kieku bħal m'għandhom uffiċċju tal-LGBTIQ, kieku għandhom ikollhom uffiċċju hemmhekk ġol equality ta' min huwa Kristjan li hemm l-oppost. Tajjeb hekk ħalli nkunu equal. Mela dipartimenti mazza u hijacked mill-LGBTIQ. Issa nemmen li għandhom vuċi f'Malta għad-dritt tal-vuċi. Imma aħna għandna vuċi ta'. Amen. U aħna Maltin, u Malta tagħna wkoll. Amen. Ejja nitkellmu l-verità. Il-verità. Bħalma jgħid il-Malti ma'hu xejn iżbaħ mill-verità. Ma'hu xejn iżbaħ mill-verità. Sawa, kopri sistem. A propositu tal-verità. Idan ukwota wkoll Galatin ukoll kapitlu tlieta bil-ħaq darba l-ħad niftakar. Ma qalx li issa m'hemmx raġel u mara m'hemmx il-sir u m'hemmx liberu. Ażgur! Imma għal min huwa fi Kristu! Qed terażija u gidba għafux il-verità għal darba oħra! Għal min huwa fi Kristu! Fi ktieb ta' Kolossin, fi ktieb ta' Galatin, tgħidlek jekk inti ta' Kristu. Għax issa inti twilt minn ġdid, ma tistax tgħid li inti issa jiena gay u jiena ta' Kristu, jew jiena ħallil u jiena ta' Kristu, jew jiena adulteru u jiena ta' Kristu, ma tistax tgħid jiena giddieb u jiena ta' Kristu. Għaliex? Għax inti issa m'għadekx tidentifika mal-identità tiegħek ta' qabel. Allura min hu issa fi Kristu, il-Bibja tgħidlek it-Tieni Korintin kapitlu 5 vers 14 sar kreazzjoni ġdida. Allura sa kull min huwa fi Kristu mhux jixbaħ lill-Mario, il-Gordon, il-Joe, il-Franz, issa jixbaħ il-Kristu. Allura min huwa ta' Kristu m'hemmx iktar issa liberu iħeles, m'hemmx iktar skjav jew inkella mixtri, jew m'hemmx iktar iswed jew qabjat, u baqgħas hemm iktar gay u straight, għax vera, issa l-enti ta' Kristu issa inti tiddinifika. U inti issa Kristu fuq din l-ar. Għax għalhekk tgħidlek fl-ewwel Ġwenni kapitlu 4 vers 17 tgħidlek bħalma Kristu hu. Hekk aħna bħalu fuq din l-ar. Sorry, ta' with all due respect. Kristu mhux gay. Kristu mhux adulteru. Kristu mhux giddi. Kristu mhux ħallil. Kristu huwa pur u qaddis. U ħanwissi bl-imħabba. L-Apostlu Pawlu jgħid għall-kliem. Jekk tridu taraw wiċċ Alla. Titkun qaddis, titqaddess, u min jgħid li jiena ta' Kristu u ngħix fiż-żina jekk hux ma' mara jew ma' raġel jew ma' tnej, jew fil-pornografija, jew fil-adulteru, jew poġġud, min jgħix fiż-żina ma jarax wiċċ Kristu. U Ġesu jitkellem fuq iż-żina u fil-kelma li Ġesu. By the way, il-kelma omosessuali, by the way, ma teżistix fil-Bibja għax hija kelma ta' dawn l-aħħar 100-200 sena. Imma fit-Testament il-ġdid u anke għaddik kien jirreferu għal nies li jagħmlu sess ma' nies tal-istess sess. Dik fisser, right. Issa, once again, Kristu jħobb il-gays, Kristu jħobb il-lesbians, Kristu jħobb l-straight, Kristu jħobb il-kulħadd tal-għaġeb, dan huwa l-Vanġelu tal-Grazzja. Li Ġesu jħobbok. Ma meta tiġi għandu, jibdlek. Mhux jgħidlek oqgħod kif int. Imkien ma Ġesu jgħidlek kien inħobbok kif int. Imkien laqqas vers wieħed fil-Bibja. Ma mhux imkien Alla jgħidlek kien inħobbok kif int. Mela tipprekaw l-eresijiet meta xi ħadd jgħidlek Alla jħobbok kif int. Alla jħobbok dik hija verità assoluta. Imma mhux kif int jgħidlek meta tiġi għandi indem, stqar dnubietek, biddel ħajtek. Dak Ġesu jgħidlek. Issa jekk inti ma tridux il-Ġesu, Ġesu tant huwa mħabba jħallik fil-libertà tiegħu. Imma hemm min iridu. Vol dir il-verità li inti il-verità tiħilsek. Mhux li inti taċċetta u tammetti xintu taċċetta kif int, il-verità li teħilsek qed nitkellmu, kif ġiet għax hekk ġiet mitqala f'dak il-programm, il-verità teħilsek li inti tgħid jiena gay u naċċettaw. Il-verità ta' Kristu Ġesu. Il-verità li
il-ġa krestu ta' Romani kapitlu. Għaxtina dejtni dil-ħagħu tal-verità. Dak huwa għidab, tan tawet. Għal-malek. Jinti speċini jek inti mintix ħad sewi dak li għamilt. Inti ħad tibqa storikament l-eretiku ta' fuq il-programm nazjonali. Il-verità li ja krestu ta' il-sek. Għan għara għadi. Romani tminja. Ġwanni tminja, morru għamek, ta' il-verità ta' il-sek. Il-verità ta' il-sek. Il-verità ta' Mux il-tradizjoni ta' knisja ta' għana, mux jajt l-isqof, laqqa xajt il-pastel, mux jajt il-prezentatur tal-program, xajt Kristu, dikja il-verita assoluta, Romani 8, vers 31, 32, għara xidajt. Mela, Ġesu, l-lut li jemnu fiħ. Mela, Ġesu għet jajt li l-ek, jek temmen fiħ, jek ma temmenx fiħ, once again, da mux għet jajdu li l-ek. Id-virja inti għamel li trid u għiex skont ir-regola tal-ġungla. Tħabbilx rasek. Però għalmin, jemmen fih dan huwa klim Ġesu. Din hija the admonition of Jesus Christ, the Son of the Living God, huwa li ġej lura f'din id-dinja u ħajġudika il-ħażen, il-qer u l-korruzzjoni li kullimkien qed narawha inkluż f'Malta. Ħalleluja. Mela Ġesu qed jgħid, intom li temlu fih. Mela dan huwa komandament ta' Ġesu, dan mhux għax jgħid Gordon, mura rawa Ġwanni kapitlu 8 vers 31 u 32. Eżatt. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi. Tkunu tassew disċipli tiegħi. Tkunu tassew disċipli, mela dawk li ma jkunx il-kelma ta' Kristu, mhux veru disċipli tiegħu u jista' jkollu l-kull arka ta' kull kulur jekk irid. Sewwa, b'kull rispett qed itkellem hekk. Hija l-verità! Forsi nitkellem naqra ibes, imma hija l-verità. Nsejt. Deal with it is the truth. Deal with it. Li hija bbażata fuq il-kelma tal. Sewwa. U tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Mela xalli biexin il-verità li Ġesu qed jirreferi għaliha jew. Once li żomm il-kelma tiegħi, inti tarafa l-verità. Dik hija l-verità. Għax il-verità hija l-kelma tiegħi. U l-kelma tiegħi teħilsek, tbidlek, titrasformak. Li inti tittinbidel u ma tibqax fil-ħajja li inti qiegħed. That's it, ma tistax inti tmur il-ġenna u tibqax fil-ħajja. Għax il-Bibja tgħidlek, l-ebda midneb ma jiret il-ħajja ta' dejjem. Hemm lista ta' mela jekk inti midneb, inti ma tistax tmur il-ġenna. Għax il-kelma ta' Ġesu tgħidlek li inti titqaddes. Għalhekk fit-Testament il-ġdid, meta xi ħadd jitwieled minn ġdid ma jibqax jissejjaħ midneb, jibda jissejjaħ qaddis. Amen. Għal qed tifhmu? Qaddis. Mela Gordon John Manxa hu qaddis. Qaddis mhux għax taħseb int jew bbażat fuq l-opinjoni tiegħek. Jiena Mario qaddis, Mario qaddis, kull min jimxi wara Kristu qaddis. Jimxi wara Kristu ġi mhux wara xi ewda ta' wara Kristu l-kelma qaddisa tiegħu u qed jgħixu lil Ġesu Kristu. Qed jgħixu Ġesu Kristu. U qaddis ma jfissirx perfett lanqas. Qaddis tfisser bniedem li huwa mwarrab u separat għal Kristu. U f'din il-ħajja permezz tal-qawwa tal-Ispirtu qaddis jitqaddes biex jitqaddes bħal Kristu. Qed tifhmu aħwa. Hemm ħafna iktar xi ngħidu. Hekk inti għandek mistoqsija fuq dak lill-lumedna, jimporta tibgħat lilna l-mistoqsijiet tagħna fuq il numru li qed tara fuq dan il-programm. Ibgħat lilna. Jekk inti tixtieq tissir ta' fil-Ġesu Kristu, tixtieq esperjenza knisja apostolika bil-qawwa tal-la, knisja evangelistika, knisja li temmen il-kelma talla, fej Kristu jopra liberalment bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu bil-fejqan bil-ħelsien, ħalleluja. U inti titħobb il-verità, ħajkollok min jiġi lek kontra il-verità u jipprova jawwiġlek u jintimidak. Imma somma jnek fuq Ġesu Kristu, ħalleluja, ġdin il-ħajja tgħaddi, ġdin darba tiddidher quddiemu. Jekk inti tixtieq dan il-ktieb, aħna nibatulek b'xejn, għal l-ebda flus, jismu il-weda ta' Ġesu Kristu. Dan jgħidlek minnu Ġesu Kristu kif jista' jkollok il-ħajja ta' dejjem il-maħfra ta' nubietek, tkun salvat żgur u kif inti verament tibda l-ħajja ta' Kristjan. U għandek bl-Ingliż ukoll, għandna bit-Taljan, għandna bl-Ispanjol, u għandna bl-lingwi oħra. Jekk tibgħat lilna indirizz fuq dak il-numru li għandkom fuq it-televiżjoni, nibatulek. Pija nistiednek, għajjal ta' amana, ġewwa River of Love, kull nhar ta' erba u nhar ta' sibt. Fis-seba ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fil-għaxxa ta' filgħodu. Għall-lawċin ejjew inti amana kull nhar ta' ħamis fis-sitta ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fil-għaxxa ta' filgħodu. Nisidinkom, jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, jekk il-verità tal-kelma tal-la missitlek qalbek u llum tixtieq tinbidel,
bil-issiet ta' Kristu. Għax issa m'intix ħatibqa' ta' Ġanni jew ta' Marija jew inkella ta' Zeppa jew inkella ta' Tereża. Issa ħassir Kristjan ta' Kristu. Qegħdi talba warajja. Illum mulej qaddis. Jiena nindem minn dnubieti niċħad li l-nifsi issa stess. U nitolbok maħfra ta' kemm jiena kont diżubbidjenti, ksirt il-kelma tiegħek u mort kontra tiegħek. Aħfilli, ħenna lija u aħsilni bid-dem qaddis tiegħek mulej. Imlejni bl-Ispirtu Santu. Mulej naraf li Ġesu biss u s-sejtu s-salvatur tiegħi. U permezz tal-qawwa tiegħu biss nista' nkun salvat. Ġesu salvani. Imlini bl-imħabba tiegħek. Imlini bl-għena tiegħek. U għatini l-kuraġġ ma nħares lura, ma nħares il-qudiem u nżomm għajnejha fuqek. Ipproteġini mulej u għatini s-saħħa biex nkun Kristjan ġenwin. Mhux eretiku u mhux antikristu. Imma dak li tħobb int inħobb jien, dak li tobot int inobot jien. Ikun infaħħar Ġesu Kristu u għaldejjem ikun infaħħar. Amen. Pija grazzi tal-kont magħna. Arbel sew dal-programm magħhom. Itlob fuq dak li qed smajt. Tħallix ir-rabja b'xi mod telbek. Apprezza meta tisma' l-verità, għax il-verità llum mhux għażek komuni. Imma jekk tfittex, issib. Jekk tħabbad jinfetaħlek. U jekk titlob, tirċievi. Pija grazzi Mari u Mario. Narakom il-programm il-mis. Ħankomplu fuq dan il-programm jekk kalla l-Ibrahima tal-Mulej. God bless you. I am down and oh my soul so weary. When troubles come and my heart burden be, you raise me up.